Il-ġenituri ta' Stephen Rapa li tilfetħajiet fl-2017 wara li ttajret minn karozza fix-xatt ta' gżira ingħataw kumpens ta' 162,000 euro. Il-kumpens ingħata f'sentenza mill-qorti wara li l-ġenituri ta' Rapa fetħu kawża danni kontra s-sewwieq tal-karozza Anthony Kirkop, kawża li fija allegaw li bintom inqatlet bitra skuraġni. Biex waslet għad-deċiżjoni tagħha l-qorti qiset numru ta' filmati minn kameras tas-sigurtà li xeħtu aktar dawl fuq dan l-inċident. Fil-fatt minn dawn il-filmati Rapa diret tola fl-arja mad-daqqa u tinżel b'saħħa. Il-pulizija li xedu f'dan il-każ referew ukoll l-istqarrija li ta' Kirkop l-istqarr li kien għaddej b'veloċità ta' madwar 50 km fis-siegħa. B'kuntrast espert imqabbad mill-qorti xejjen din iċ-ċifra u ddikjara li l-ħsara fil-karozza kawża tal-impatt mal-vittma tindika li l-karozza kienet qed tinstaq b'aktar minn 100 km fis-siegħa. Intant espert psikjatriku xed il-ġenituri tal-vittma tibatu minn depressjoni serja kawża ta' dan l-inċident li ħasat il-ħajja ta' bintom. Meta l-qorti waslet id-deċiżjoni tagħha naqset id-danni bin-nofs għax il-ġenituri ma kellhomx provi li kienu jiddependu fuq bintom għaliex intaħħom. Il-qorti skartat ukoll l-ħsara psikoloġika tagħhom għax huma fetħu l-kawża bħala werrieta u mhux fil-kapaċità personali tagħhom. L-uffiċjali tal-Pulizija li sabu l-ġisem bl-ħajja ta' Mario Farrugia li nstab mejjed fil-bagol tal-karozza fil-wied ta' ħall-qormi f'April li għadda ta' ux-xhieda tagħhom fil-qorti dwar is-sejba makabra. Tliet uffiċjali xhedu quddiem il-Maġistrat Estrid Megrima hekk kif kompliet il-kompilazzjoni tal-evidenza kontra Elliot Paul Busuttil li qed jiġi akkużat bil-qtil ta' Farrugia fost akkużi oħra. Surġent tal-Pulizija stazzjonat f'San Ġiljan xhed kif flash neqsin kwarta fil-għodu tal-5 ta' April kien xogħol ma' żewġ uffiċjali oħra u kienet isuq lejn il-kwartieri tal-Pulizija. Spjega kif dak il-ħin irċiva telefonata minn inspettur li qallu biex jitlaq kollox minn idejh u jsuq lejn il-wied ta' ħall-qormi. Is-surġent saqsal wied fejn it-tliet uffiċjali raw vann ipparkjat ħdejn karozza Peugeot 407 li kienet taqbel mad-deskrizzjoni tal-karozza tar-raġel li kien ġi rrappurtat nieqes. Spjega kif il-karozza kienet maħmuġa bix-xita tal-ħamrija u kienet qiebsa biex jaraw x'kien hemm ġa l-karozza għax it-twieqi kienu mgħottija kollha bil-ħamrija. Il-pulizija raw li ma kien hemm xejn fin-naħa tal-passiġġieri tal-karozza iżda fid-daqqa u l-ħin għaddiet buffura rieħ li ġabet magħha rieħa qawwija ta' dekompożizzjoni mill-bagol li kienet jattira wkoll id-dubbien. Dak il-ħin ġie notat likwidu skur fuq it-tarmak taħt il-bieba tax-xellok ta' quddiem. Biex jiddetermina l-kulur tal-likwidu s-surġent qatta biċ-ċakarta mid-djaru tiegħu u mess il-likwidu biha. Is-surġent xed il-karta mal-ewwel ġiet ħamra. U informa lill-ispettur dak li sab wara it-triq biex ix-xena tar-rejat tiġi preservata. Hemmhekk inħatret mill-ewwel inkjesta maġisterjali. Il-ġisem bl-ħajja ta' Farrugia nstab fil-bagol tal-karozza u aktar tard fl-investigazzjonijiet irriżulta li r-raġel miet b'45 daqqa ta' sikkina f'sidru. Traċċi tad-demm tiegħu nstabu fil-kamra tas-sodda tal-akkużat. Il-każ ikompli fil-11 ta' Ġunju. Il-qorti ordnat biex aktar minn 96 miljon euro miżmumin mill-werrieta ta' eben id-dittatur Libjan Muammar Gaddafi fil-Bank of Valletta jiġu moddi allura lill-Istat Libjan. Din id-deċiżjoni favur l-Avukat Ġenerali Libjan waslet wara każ ta' madwar 6 snin wara li l-flus kienu qed jinżammu fi 3 kontijiet tal-Bank Malti f'isem kumpanija ta' eben Gaddafi. Muwa tassim Gaddafi miet fl-età ta' 36 sena fis-sptar fid-Deżert Libjan u ġarra b'ġerħa serja fonqu wara li nħata fl-2011 meta waqgħet il-belt ta' sirte. Il-każ kien ikkontestat mill-arma ta' Gaddafi, Safija Farkax, li sostniet li muwa tassim Gaddafi kellu eredi oħra, il-modell Olandiża Lisa van Goinga u bina. L-avukat ta' Farkax insista wkoll li dawn il-flus huma privati u ma kinux jappartjenu lill-Istat Libjan.